L-avukat tal-istat qiegħed hemm biex jiddefendi lil poplu Malti u Wawċi li ġie frodat mid-deal ta' Vital su Stewart xi ħaġa illi ma saritx. U għalhekk id-dmir li kellu li jaġixxi baqa' ma wettqux. Dan ħareġ fit-trattazzjoni tal-avukat Edward De Bono f'isem il-Partit Nazzjonalista li ressaq l-appell fil-qorti sabiex jiżgura illi l-avukat tal-istat jaġixxi ħalli l-pajjiż jieħu lura l-400 miljun euro li ngħataw mill-Gvern lil Vital su Stewart. Dan wara li fil-11 ta' Lulju l-qorti preseduta mill-imħallef Tony Abela tat id-deċiżjoni tagħha fil-kawża kontra l-avukat tal-istat Chris Soller fejn ġie dikjarat illi l-avukat tal-istat għandu bżonn il-permess tal-Prim Ministru biex jaġixxi. Iżda f'dan l-appell il-Partit Nazzjonalista jinsisti li huwa fid-dmir tal-avukat tal-istat illi jaġixxi fl-interess pubbliku u m'għandux ikun suġġett tad-direzzjoni u għall-kontroll ta' ebda persuna jew awtorità. Wara l-qorti, wara dawn il-proċeduri, ħadna il-kummenti tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fejn insista li l-Partit Nazzjonalista biss qed jaħdem fl-interess tal-poplu Malti Wawċi f'din il-kawża. U evidenti illi ħadd ħlief l-oppożizzjoni mu qiegħda tagħmel xogħla u ħilitha fl-interess tal-poplu Malti u Wawċi. Il-Gvern qed jibqa' jagħmel minn kollox biex iżommna milli nġibu flus il-poplu lura. Kif ipprova jagħmel minn kollox Robert Abela biex Adrian Delija ma jirbaħx il-kawża bħala kap tal-oppożizzjoni biex iġib l-isptarijiet lura. Biex iressaq pożizzjoni b'saħħitha f'dan l-appell il-Partit Nazzjonalista ppreżenta numru ta' dokumenti fejn fost l-oħrajn qed jiġi kwotat il-Ministru Owen Bonnici jgħid illi l-Avukat tal-Istat huwa Avukat tal-Istat kollu mhux tal-Gvern biss. L-appell ta' 22 paġna jirreferi għal dak kollu illi jgħidu l-Kostruzzjoni u Liġijiet ta' Malta u jingħad illi l-Avukat tal-Istat għandu jaġixxi fil-ġudizzju individwali tiegħu u m'għandux ikun soġġett għad-direzzjoni jew għall-kontroll ta' ebda persuna jew awtorità oħra. L-appell qed jinstema' quddiem il-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul illi informaw lil partijiet illi s-sentenza se tingħata it-2 ta' Diċembru fit-8 filgħodu. Intant sa nofs il-lejl tal-ħadd il-Gvern Malti kellu jdaħħal it-talbiet tiegħu fih dan il-proċeduri ta' falliment li rreġistraw Stewart Healthcare fl-Istati Uniti. Mistoqsi minn Net News dawn sarux domanda li tirrikjedi risposta ċara u tonda ta' iva jew le, il-Prim Ministru referjena għall-isqarrija ta' Kastilja. Ħarġet qarrija tal-Gvern il-bieraħ li hija waħda ċara nirreferi għaliha. Ġifieri daħħalnihom? Ħarġet qarrija tal-Gvern li hija waħda ċara nerġa' nirreferi għaliha. L-isqarrija kienet tajt biss li l-Gvern qed isegwi mill-qrib il-proċeduri legali fl-Istati Uniti u li qabdu avukati Amerikani għal pariri legali. Tindika wkoll illi l-proċeduri mistejjin jintemmu fix-xhur li ġejjin, madankollu fl-ebda mument ma ġie spjegat dawn it-talbiet sarux jew le bil-poplu jibqa' fil-għama meta u jekk se jieħu l-400 miljun euro lura.